Kull ġurnata li qed tgħaddi b'Joseph Muscat Prim Ministru qed issir ħsara irreparabbli lil pajjiżna. Il-pożizzjoni ta' Joseph Muscat m'għadix tenibbli u għandu jitlaq immedjatament. Sostna dan il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija waqt laqa mad-delegazzjoni tal-Parlament Ewropew li kienet f'Malta sabiex tistħarreġ is-saltna ta' dritt f'pajjiżna wara l-iżvilupp fl-investigazzjonijiet relatati mal-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Kull ġurnata li qed tgħaddi il-Prim Ministru ta' pajjiżna huwa periklu għall-ġustizzja li ssir il-ġustizzja li tidher li ssir il-ġustizzja u li l-pajjiż tagħna għaddej minn kriżi issa soċjo-ekonomika, mhux ngħidu jien imma qed jgħiduh l-imsieħba soċjali, qed jgħiduh l-għaqdiet, l-organizzazzjonijiet, l-istudenti, Malta literally qed standstill. Adrian Delija wara tħassib kbir tiegħu għas-sitwazzjoni delikata li hawn bħalissa f'pajjiżna li għaddej minn kriżi kostituzzjonali u istituzzjonali. Huwa qal li l-kriżi qed jaffaċċja pajjiżna daħħalna fiha Joseph Muscat li għadu qed jokkupa l-kariga ta' Prim Ministru minflok irriżenja minnu fih. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li l-Kostituzzjoni ta' Malta tipprovdi li f'demokrazija trid bil-fors tirrenja s-saltna ta' dritt. Iżda sfortunatament dawn il-poteri kollha inħakmu minn persuna waħda. Minflok iħares l-interessi tan-nazzjoni jitlaq minnu fih, jibqa' jipposponi u daqs li kieku dan ix-xahar u iktar illi ħajgħaddu fejn jidher li wkoll il-Parlament mhux se jkun qiegħed jiffunzjona, iktar jieħu poteri f'idejh biex ikun jista' jiddeċidi u jimmanipola u d-deċiżjonijiet li l-unika persuna f'pajjiżna ma sax jieħodhom huwa hu jibqa' jinsisti li jieħodhom hu. Adrian Delija insista li Malta mhux korrotta, il-Maltin mhumiex korrotti, imma għandna gvern maħtuf u ostaġġ tal-kriminali. Dan huwa mument delikat, dan huwa mument diffiċli, aħna l-interess tagħna ewlieni bħalissa mhuwiex il-partit tagħna mhijiex l-oppożizzjoni, imma huwa l-pajjiż u ħanibqgħu nitkellmu, ħanibqgħu nfehmu, ħanibqgħu nieħdu kull deċiżjoni possibbli fl-interess ta' pajjiżna u ta' pajjiżna biss. Fost id-delegazzjoni tal-Parlament Ewropew li kienet magħmula minn Europarlamentari ta' gruppi politiċi differenti kien hemm l-MP Nazzjonalista Roberta Mezzola. Iddiskutejna u erġajna tennejna il-bżonn li Joseph Muscat jitlaq issa. Mhux għada, mhux sitt ġimgħat oħra, imma issa. U allura llum u issa fil-laqgħa li kellna mal-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija tkellimna dwar ix-xogħol tal-Oppożizzjoni li ilha tagħmel minn mindu l-ewwel nett immorna lura anki għal kriżi u l-skandlu tal-Panama Papers, għal-rwol ta' ministri bħal Chris Cardona, Konrad Mizzi anki Edward Cicluna, għal-kawżi li ġab Adrian Delija jew il-Partit Nazzjonalista u Simon Busuttil etc. fil-qrati tal-Ġustizzja ta' Malta u wkoll il-protesti u l-kuntest li qed ngħixu fih. Matul din il-laqgħa, il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija kien akkumpanjat mill-kelliem tal-Oppożizzjoni għall-affarijiet barranin Carm Mifsud Bonnici.